5061-6750 il-numru tal-messagġi tagħna jekk tixtiequ tibatulna messaġġ f'dan il-programm u nadduħ naturalment lill-mistiedna tagħna wara tistgħu tagħmlu dan billi tibatulna dak il-messaġġ 5061-6750 grazzi lid-diretturi tal-aħħuna. Apparti minn hekk dan il-programm tistgħu terġa' taraw ukoll on demand fuq fliving.tv li hija l-websajt uffiċjali ta' dan l-istazzjon. Dak kollha li jkunu jixtiequ jikkomunikaw magħna mbagħad bħala programm aħna għandna l-paġna tagħna ta' Facebook li hija The Celebrity Night. U magħna tingħaqad celebrity oħra. Smajnija diġà fil-programm għaliex ma setax imsamma ma tgħaddix erba' kummenti għandha ħdejha lil Brooke. Din hija Claudia Vaniello. Vera ma nħossi celebrity, ġifieri. Thank you. Tritu ġew, celebrity. Tritu matriċ, tritu matriċ, inti celebrity però. Fajnejn kulħadd kull min isegwik. Mela, ilek daqsxejn iqsa' inti mix-xena tal-Malta Eurovision kontra Brooke li daħlet għalih din is-sena l-ewwel darba. Kif ħassejtek hekk din is-sena tissegwi l-Malta Eurovision ma mhux bil-pressure tal-kompetizzjoni? Ifimni, din it-tielet sena li ma tħallx, ġifieri segwejt tliet festivals. Dejjem narhom is-sibt għax inħobb dak il-ħin. Kif ħa nispjega? Differenti hemm, su taraħ minn ġodda relax meta ġeneralment tkun hemm wara l-preparamenti tal-biża tista' tgħidlek Brooke ovvjament tista' taf xi ġifieri. Huwa sabiħ jiena li nimmissi għall-palk iktar milli anki dik il-ġimgħa tieħu pjaċir, ħesis dejjem ikollok x'tagħmel, dejjem eżatt, xarek eżatt, il-makeup eżatt. Hemm tħossek celebrity. Eżatt, tipo tagħmel dik il-fażi tgħid. Ħares sema dik il-ħas tiegħek ikun rajtni għar-rantru ġifieri b'xar ipowni tgħid naqar lajne. Għax imbagħad immur id-dar nerġa' norqod, nerġa' neħħieħ, nerġa' norqod, imbagħad immur għall-xogħol ġifieri. Eżatt, imma anke jkollok ħafna programmi u hekk allura tgħid tkun busy u tkun busy fil-ħajja ta' artista, u dik mhux daqshekk faċli hawn Malta. Allura hija sabiħa. Jien nieħu pjaċir narah, ovvjament inħoss l-emozzjonijiet li jkunu qed iħossu huma. Fil-fatt fil-każ ta' Brooke kont qed ngħidilha waqt ir-riklami li hi kienet tant viċin u jiena kont fil-pożizzjoni tagħha allura nista' nimmaġina x'imdit tgħid qalbi waqfet. Dajt nimmaġina eżatt x'kienet qed tħoss. Però hija kompletament differenti. Sabiħa in a different way għax qed tara ħafna nies li taf. U tapprezz ovvjament ix-xogħol li jieħdu. Daw l-esperjenzi li kellek fil-Malta Eurovision ġellok tgħid li l-mużika tista' tik ħafna emozzjonijiet sbieħ, imma tista' tik ħafna affarijiet korruħ ukoll. Ħafna aspetti tagħha. Ħa naraw kif. Ħa noħorġu minn mebel. Le, ma għaxxej, laqgħa xejn. Dak huwa statement li għamilt u minix ħa noħroġ minnu. Araf, ejja naqbdu laqbadna l-ambitu tal-kompetizzjoni. Mela, il-kompetizzjoni tista' tkun kera u tista' tkun sabiħa. Issa skont kif ħadd titħol għaliha. Jekk inti ħadd titħol għaliha li ġo qalbek tgħid issa jiġrix jiġri merħba bih, hemmhekk orajt. Però tista' tik ħafna wġih għaliex meta joħdulek xi ħaġa jew ma jkollokx dak l-acknowledgement li inti ħaqek li jkollok, hemmhekk tweġġa' ħafna għaliex inti apparti l-preparamenti kollha, diska tkun qisha l-baby tiegħek għal ħares minn imissilek. Ovvjament jiena nemmen li l-kantant ikun jaffejqiet fil-kompetizzjoni, jiena meta fit-tmien snin li ħadd sem, jekk kont naf dejjem bejn wieħed u ieħor fejn ħaqni niġi. Jiena dik nara importanti f'artist li laqgħa jwaqqa' lilu n-nifsu, però laqqas jippretendi li laħaq. Eżatt, is-sema. Fimt, ġifieri importanti ħafna. U jiena nemmen li tkun taf. Id-diska anke meta tismaha compared mal-oħrajn, jekk hi tajba tkun taf li tajba. And it's fine. Għax jekk hi tajba rajt li tħossok li inti għandek diska tajba. Imma ovvjament jekk le tgħidu hija. Tiġi s-sena d-dihla. F'dak l-aspett ġifieri fil-ambitu tal-festival dawk huma l-affarijiet koroħ.
Umbaħt fl-aspettiħu li mumiex kompetizzjonijiet, emmi sabiħa li xinti tista t-esperimenta, xir id-dinja tal-mużika tħallik t-esperimenta fuq stili kif trid. M'għandekx qisek bil-fors stil wieħed li tittimxi miegħu, allura inti bħall-artista tista iżjed tiżvoga u timxi triqtek. Però ovvjament imbagħad ikun hemm affarijiet iżommuk oħrajn, forsi l-ġeneru tad-diski tal-lum iridu jkunu stil, jiġifieri in a way, jew ħadd isma' l-qalbek u tgħid jiena labibi x'inhu jiġri hi, ħa nagħmel li rrid jien. Jew inkella ħadd tagħmel mużika biex tbih. Li forsi l-mużika li żbih mhijiex hija l-mużika li inti qiegħda ġo qalbek, jiġifieri m'intix qed tkun inti nnifsek 100%. Però mbagħad Lorin pereżempju dan l-aħħar f'intervista li tagħha li għamlula qal tilhom jekk trid tirbaħ l-Eurovision trid tmur b'kanzunetta li tkun l-istil tiegħek u trid tkun onesta miegħek innifsek. Jiġifieri jiena hemmhekk mbagħad lilek kont qed narak fil-mod Eurovision kont qed tidħol b'iktar kanzunetti li huma iktar inti. Dik ovvjament bl-esperjenza mbagħad. Però nibqgħu nsemmu li pure kienet l-iktar waħda li għadhom isemmulek in-nies sal-lum il-ġurnata minkejja li għaddew kemm. Erba snin. Tħoss li jekk ikollok kanzunetta tajba daqs pure jew iktar, għad dan il-bib jerġa' jinfetaħ għalik? Għax tagħmel ngħidu bħalissa ma kontx qed tkun tidħol mhux għax kont qed titfgħu ma tgħaddix. Le, kienet deċiżjoni purament. Marriċ nitfa'. Jiena ħanaqbel mabruk. Meta inti jkollok diska li tmur daqshekk tajjeb, u l-nis jibqgħu jsemmu għall-nies għall-album ħafna, hija diffiċli jkollok follow-up l-istess mod. Jiġifieri dik noħodha consideration jiena wkoll, jiġifieri nifhmek perfettament meta tgħid li inti diġà tippreċerja lilek innifsek se tagħmel is-sena d-dieħla. Meta tngħidu? Meta sitt xhur oħra. Mhux is-sena d-dieħla da. F'Ottubru. Hekk, inti f'Ottubru trid tissottamentu għamel kanzunetta. Żmien huwa aktar qasir. Inti ħallejt erba' snin jgħaddu. Tlieta, għax jiena mbagħad kelli One It's Time, imma One It's Time kienet waħda minn dawk id-diski li jiena daħħal ta' xritt nieħu pjaċir. Dak l-istil. Fl-istil iktar li nippreferi, però kont naf il-pożizzjoni li ħan iġi fiha. Jiġifieri it was a choice I made li wara pure qed hi għandi bżonn nagħmel. Mhux għax pure ma kienitx, għax pure naħseb minn id-diski kollha li qatt kelli qabel. Kienet l-iktar diska li ħassejtni Klawdja qiegħda hawn. Imma kelli bżonn niddistakka naqra ruħi u nagħmel xi ħaġa li ma jkollix daqshekk pressure fiha. Għax inti meta taf li għandek diska tajba, ir-responsabilità titla' iżjed. U xtaqt li nagħmel xi ħaġa iżjed fejn jiena ħammur fuq il-park u ħanuħu pjaċir ma' sħabi u hekk kienet. Issa fuq il-mistoqsija ta' qabel. Tikkonfondi. Għax naf li qed jagħmlu ilha ħafna ta' din il-mistoqsija. Jiena qatt ma qed li qatt mhux se nerġa' nieħu sem. Però s'issa f'dawn it-tliet snin ma tantx ħsibt fuqha. Allura ma tantx qis neħdem taliha biex inkun onesta fuqek. U naħseb irid ikolli diska issa li vera biex tagħmel comeback trid tkun diska li tgħid li klaw. Dik klaw. Naqsek. Taf kif? Li mhix faċli tintaqa' ma' diska hekk. Għax inti meta tintefa' tikteb, mhux ħanqgħod ngħid ħisma' nikteb għal Eurovision jien. Le. Jiġifieri x'joħroġ jekk fil-każ li qatt toħroġ diska jew jikdbu li diska li jiena nemmen li xieraq li tkun hemm. Why not? Imma. Però l-bibi ma jidher li mhumiex magħluqin kompletament. Le, qas. U aħna nawgurawlek ukoll li f'dan il-proċess dan iż-żmien li ġej intissiba din il-kanzunetta li x'neħdu li naraw il-Klawdja hemmhekk ukoll min jaf. Jiena għadni bit-tama li nxajjer il-bandiera għalik fil-Eurovision Song Contest, issa daħlet Brooke magħkom fil-lista tal-kantanti li nrid narakom hemm jien fil-Eurovision. No pressure, Klawdja, no pressure. No pressure, le laqgħad xejn, le, ħajjiġi żmien tagħkom.
m'għandix dubju. Pronti f'da tliet snin kifat ma konċ wifqa totalment. Kellek ġensna, kellek orkestra, kellek ċelebrazzjonijiet ta' 50 sena indipendenza, kellek ħafna videoclips żbieħ wieħed wara lieħor. U kellek ukoll performances li qed tagħmel ukoll bi tellaħħom fuq il-Facebook u fuq il-YouTube. Dan ifisser li Klawdja baqgħet għaddejja u mhix se tieqaf. Le. Żgur. Le, kieku toqgħa fil-mużika għalija. Miles Away, li ħanar il-video klip tagħha minn hawn ftit ieħor. Eżatt, Miles Away hija l-aħħar diska li ħriġ is-sajf li għadda, miktuba minni u minn Ryan, li nsellimlu minn hawn il-kitarrist tiegħi u Daryl. Mustefano u Daniel laħas, għan semmijon kolla. Mela, semmi, tim kolla. Boys tijaj. Miles Away, titkellem fuq esperienza personali li hija konċerna ta' mal-imħabba, jina u l-imħabba ma' nablux de. Għanna problemi kbar. Jina t-nefita l-insaqsi, jina l-insaqsija, li xinti naf li dejjem tgħidha li f'Malta li ħaġa li ddejqek jiedin ħaġa li ma jħallok xtejx fil-privatezza tiegħek. U naf li ħafna drabi, ħafna nies jgħodu jisaqsuk fuqek kadek f'relazzjoni jew le, nafu li kellek relazzjoni importanti u kulħadd kien jaf biha. Imma bħalissa qegħdin ma jiżewej. Eżatt, eżatt. Però ifhimni għandi ħafna mħabba f'ħajti. Imħabbiet imma differenti, taf kif? Il-pet issa jgħid. Biex ma noqgħodx nitwarf ħafna dettall. Inbandi lil Lejla għandha kważi 4 months. Papi. Eżatt, papi hu eħe. Le x'issa jkun kitim. Sorry, papi. Jew xi serb, eżatt. Le. Insomma, fuq Miles Away, dik hi l-istorja bażikament titkellem fuq esperjenza li kelli jiena, naħseb li huwa importanti li aħna bħala artisti nikdbu fuq esperjenzi personali għaliex in-nies jistgħu jirrelataw. U aħna għandna s-saħħa li nistgħu kif tgħid tmiss ħafna nies. U insomma ħarġet diska. Issa taħseb qed taħdem fuq oħra. Eżatt, issa diska li miss tġib għandha l-isem ta' Jused qed naħdmu għadha in production. Hija stil kompletament differenti minn Miles Away. U looking forward issa mixin biex toħroġ ukoll daqt. Tajjeb ħafna. Aħna grazzi għall-Agenda Bookshop għandna wkoll dan il-ktieb għalik. Klawdja, jismu Vigilante, interessanti ħafna. Nitkellmu dwar din it-tfajla Jenny Penner illi tinsab punt f'ħajjita li tixtieq bidla kompletament. Jiena nirrelata ħafna mal-istorja ta' ħajtek ukoll qegħdi. Klawdja, li tixtieq irrid nerġa' nbiddel, ġrid terġa' tivvinta lilha n-nifisha mill-bidu. Daqqa waħda tiltaqa' ma' din il-maskra u kif tilbes din il-maskra tinbidel ħajjita kompletament u ssir Vigilante. Shelley Harris hija l-awtriċi ta' dan il-ktieb. Miles Away, Klawdja Faniello tkellimna fuq ajja naraw dan il-video klif flimkien kif nidħlu lura nitkellmu dwar Jake li ġie rrakkontanna wkoll dwar din il-performance li qegħdin jippreparaw il-passjoni tad-duluri.